Fl-ewwel jum tax-xahar meta f'pajjiżna kulħadd qam filgħodu sab ma' wiċċu żieda ta' 5 ċenteżmi kull litru fil-prezz tal-petrol u d-diesel, fis-swieq internazzjonali l-prezz taż-żejt ħala akbar daqqa l-isfel f'dawn l-aħħar 4 snin. Dan meta f'jum wieħed il-prezz internazzjonali taż-żejt nisel b'7.9% għal valur ta' $54 kull barmil. Dwar l-aħħar żidiet fil-prezz tal-petrol u d-diesel tkellem il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija David Aġus illi sostna li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti biex il-Gvern jagħti sussidju lill-familji. Huwa kien qed jikkummenta f'intervista li kellu mal-Avukat Roberta Bonello waqt il-programm Magħkom. X'jekk nieħdu biss il-prezz tad-diesel u l-petrol, kulħadd jaf li meta jitfa' d-diesel u l-petrol fil-karozza tiegħu qed iħallas taxxa. U dik it-taxxa qed jieħodha Joseph Muscat bħala Prim Ministru u flok qed jgħid isma' minn dik it-taxxa jien ħanati lill-poplu Malta wawċi lura dik it-taxxa tiħallas ħalli ma joliex il-prezz. Qed iżomma biex forsi issa mbagħad jiġi l-budget u jqassam iċ-ċejċa lin-nies. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-effett ta' żieda fil-fuels irid jittieħed ukoll fil-kuntest ta' żidiet oħra li kellna fl-aħħar jiem, partikolarment fil-prezz tal-ħalib lokali u l-posta, prezzijiet li qed iwasslu biex aktar familji jispiċċaw f'riskju ta' faqar. Ma kien qal ukoll isma' jiena l-faqar irrid inneħħih. Uża l-kelma jeradika l-faqar, inneħħi l-faqar kompletament. Illum in-nies f'riskju ta' faqar żdied. David Aġus insista li l-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit li fil-Gvern qassam il-ġid komuni kif suppost u li issa mill-Oppożizzjoni qed joffri li jkun alternattiva denja għal poplu Malti u Awċi. Il-partit li verament qed jitkellem għaż-żgħir għall-batut għal dawk li ma jistgħux ileħqu mal-ħajja huwa l-Partit Nazzjonalista. Imma fl-istess ħin aħna partit ukoll li kapaċi noħolqu l-ġid, li kapaċi wkoll dak il-ġid inferxuh mal-poplu Malti u Awċi. Mhux biss anke fil-qasam ekonomiku, ma anke fil-qasam soċjali, mill-qasam edukattiv, fil-qasam tas-saħħa. Naħseb li dan il-partit għandu track record tajjeb, track record b'saħħtu li m'għandniex għalfejn nistħu minnu xejn. Dan b'kuntrast mal-Gvern Laburista li donnu nesal kollox lil ħaddiem u lin-nies vulnerabbli fis-soċjetà tagħna.